Fil-bidu tal-konflitt fil-Libja fi frari li għadda permess ta' żewġ avviżi legali il-Gvern Malti friża assi tal-Istat Libjan u l-familja Gaddafi. Dan sar biex Malta tkun qed tosserva s-sanzjonijiet internazzjonali li kienu jordnaw l-friżar ta' dawn l-assi. Kien anke twaqqaf unit apposta biex jieħu l-azzjoni meħtieġa biex jiġu friżati dawn l-assi. Tart il-ħamis waren of sinar, il-Gvern Malti ħabbar li dakinhar kien ifriża total ta' madwar 377 miljun euro f'assi tal-Gvern Libjan u tal-familja Gaddafi f'pajjiżna. Madwar 290 miljun minn dawn il-fondi huma assi friżati ta' entitajiet Libjani li fuqhom kienu imposti sanzjonijiet. Kważi 90 miljun euro kienu assi tal-familja Gaddafi jew entitajiet fejn din il-familja għandha l-ikbar sem. Il-Gvern qal li dawn l-assi huma kemm fl-euro kif ukoll valuti oħra, waqt li żied li jistgħu jinstabu assi oħra li jiġu friżati. Il-Gvern Libjan jikkalkula li madwar id-dinja għandu mal-120 biljun euro f'assi friżati. Qed issir ħidma sabiex il-poplu Libjan ikun jista' juża dawn l-assi mingħajr dewmien. Intant li l-wol ta' Malta fajnuna lil dawk li qegħdin fil-Libja kif ukoll il-poplu Libjan qiegħda tkompli b'diversi inizjattivi. Il-ħamis filgħodu daħallura f'pajjiżna il-vapur MV Triva 1 li nhar il-ħadd spiċċa attakkat mill-forzi ta' Gaddafi meta prova jidħol fil-porta Tripli sabiex jevakwa ċittadini fosthom dawk Maltin, Ingliżi, Pollakki, Ukrajni u Lebaniżi. Għalkemm għamel xi hemm ankrat barra mill-porta Tripli jistenna li jsir kuntatt ma' dawk kollha li ridu jiġu evakwati, fl-aħħar sigħat kellu jiġi lura Malta bl-ekwipaġġ biss. U dan għaliex minħabba l-problemi ta' komunikazzjoni li hemm bħalissa fil-Libja ma kienx qed ikun possibbli li jsir kuntatt ma' dawk kollha li kienu magħżula biex jitilgħu fuq il-vapur u jkunu evakwati. Mhux esklus li dan l-istess vapur jew xi vapur ieħor jerġa' jmur lejn Tripli fis-sigħat jew il-jiem li ġejjin. One News jinsab informat li l-vapur jista' jiflaħ ma' 60 passiġġier. Intant 500 tunnellata ta' ikel u mediċini miġbura mill-organizzazzjoni bażata f'Malta, iGo Aid, kmin il-ħamis kellhom jintbatu lejn Tripli. Lan huwa li nataw provvisti l-isptarijiet u l-kliniċi fi Tripli. Abbord il-vapur hemm 7 tobba mill-Kanada, il-Libja, mill-Greċja kif ukoll mill-Ingilterra.